Ftit tas-sigħat wara li ppubblika d-dokument tal-costings tal-wedit tiegħu, Bernard Gregg spiċċa jgidbu hu stess. Dan hekk kif meta kwotajnielu mid-dokument tiegħu spiċċa jmeri issewwa magħruf. Fost l-oħrajn staqsejnieh dwar il-fatt li d-dokument tiegħu jagħti garanzija ċerta li pajjiżna jerġa' jispiċċa bħal żmien Gonzi PN, jiġifieri fi proċedura ta' deficit eċċessiv. Inti kont kritikajt lill-Gvern li żied id-dejn biex salva mal-100,000 impjieg. Inti qiegħed tgħid li se tonfoq 6 biljuni f'5 snin bidħul ikun inqas minn 3 biljuni. Allura, meta x'jiġifieri mhix Veru xejn dħul ikun inqas minn 3 biljuni. Hawnhekk giddeb dak li hemm imniżżel fid-dokument tiegħu hekk kif il-kalkoli tal-Partit Nazzjonalista stess juru kif id-dħul tal-Gvern għal 5 snin li ġejjin ser ikun ta' ftit iżjed minn 2.7 biljun euro. Dan ifisser li bil-wedijiet jiswew ma' 6 biljun euro, Bernard Gregg ser ikun qed idejjen lill-pajjiż ma' 3 biljun euro oħra. Staqsejna wkoll dwar il-fatt li bit-trambla binarji li qed iwiegħed jiswa kważi 3 biljun euro, l-ispiża kapitali b'mod surreali qed tkun stmata li hija ta' 1.9 biljun euro. Qed li ser tagħmel reckless trambit 2.9 billion. Issa inti l-ispiża kapitali qed tgħid li ser tkun 1.9 billion u ħadd tagħmel l-isptarijiet, ser tagħmel żewġ vapuri għal għawdex, infrastruttura. Allura reġa' bdielek mhux se tagħmlu reckless trambit. Jidher li ma qrajtux sew jew ma qrajtux kollu. Għalhekk erġajna għamilna kif qalilna hu. U wara search fid-dokument sibna li saħansitra Bernard Gregg lanqas huwa ċert jekk hux ser isir it-tram għaliex skont id-dokument stess l-istudji dwar kemm il-proġett huwa fattibbli għadhom lanqas huma lesti. Wara li tul il-kampanja elettorali Bernard Gregg kien konsistenti fl-inkonsistenzi tiegħu oħroġ il-għaġeb bid-dokument il-ġdid reġgħu għamlu t-tibdiliet għall-wedit tiegħu. Din id-darba fit-taxxa l-kumpaniji. Wara li tul il-kampanja Bernard Gregg semma ir-rati ta' 25% u 15%, issa l-costing saru fuq ir-rati ta' 16.5%. Dr. Gregg, fl-aħħar dokument bdilt il-corporate tax għal 16.5. Din it-tielet darba li bdilt ta' f'kampanja elettorali. Kif jistgħu jafdawk in-negozjazzjoni tiegħek? Napprezza li tista' tara x'aħna għandna programm, aħna għandna l-costings bdiltu 5 darbit 6 tarġa, bdiltu għal darba oħra llum. Imbagħad meta nduna li kull darba qed igiddeb id-dokument tiegħu ftit sigħat wara li raddawl tax-xemx, Bernard Gregg ipprova juża l-ġurnalisti tal-midja tiegħu biex jiddefenduh mill-mistoqsijiet li fuqhom weħel u ma weġibx.